Ministru mexxej Laburista Robert Abela propju miċ-ċentru Laburista fin-Nadur Għawdex. Nilqgħu magħna lill-Prim Ministru mexxej Laburista Robert Abela akkumpanjat minn martu Dr. Lidja Abela fiċ-ċentru Laburista fin-Nadur Għawdex. Merħba sabiħa minn kull min huwa preżenti propju hawnhekk għal din l-attività politika fiċ-ċentru Laburista fin-Nadur Għawdex. Qegħdin naraw bosta awċil qegħdin preżenti għal din l-attività jilqgħu propju il-Prim Ministru mexxej Laburista Robert Abela flimkien ma' martu Dr. Lidja Abela. Merħba sabiħa kif qegħdin taraw hawnhekk propju. Merħba sabiħa lill-Prim Ministru mexxej Laburista Robert Abela. Lodwa tajba nselmilkom u nilqakom għal din l-attività politika propju miċ-ċentru Laburista fin-Nadur Għawdex bis-sem tal-Prim Ministru u l-mexxej Laburista Robert Abela. Insellem l-segwaċi kollha ta' wan kif ukoll lil dawk kollha li qegħdin isegwuna permezz tal-mezzi soċjali. Infakkar li din l-attività qed tittella skont il-protokolli kollha maħruġa mill-Awtorità tas-Saħħa b'rabta mal-COVID-19. Intant nagħtu bidu għal din l-attività politika u nistieden l-ewwel kelliema u kandidata tal-Partit Laburista Dr. Rebecca Buttigieg anzi biex tagħmel id-diskors tagħha. Bonġu Għawdex u grazzi ta' din il-merħba sabiħa li tajtuna. Meta poġġejt bil-qeda biex nikteb dan id-diskors, ħsibt fuq dak kollu li għaddejna minnu f'dawn is-sentejn. Ejja ngħiduha kif inhi f'dawn is-sentejn il-kol kemm aħna għaddejna minn diversi sfidi, kellna nadattaw għal realtà ġdida, waħda li żgur qatt ma stennejna, realtà illi bidlet il-mod kif ngħixu u l-mod kif naħdmu. Ħsibt f'kemm kien hemm nies li kellhom ilbidlu l-pjanijiet tagħhom. Jien stess kont ħaniżżewweġ iżda bħal ħafna koppji oħra kellna nipposponuh. Sinċerament, qatt ma bsart li se niżżewweġ waqt pandemija, imma hekk kellu jkun u l-ħajja trid tkompli għaddejja. Għalfejn qed ngħid hekk? Qed ngħid hekk għaliex fil-ħajja tista' ddum tippjana, imma meta jiġu żminijiet diffiċli u ma jkollokx manual fuq ix timxi, trid tkun sod u kapaċi biżżejjed biex tieħu d-deċiżjonijiet li hemm bżonn fil-ħin opportun. ċerta li meta Robert Abela laħaq Prim Ministru, ma basarx li qudiemu se jkollu l-akbar sfida mit-tieni gwerra dinjija l-hawn. Min kellu jgħidlu li kien se jkollu jsib bilanċ bejn is-saħħa u l-għejxin tan-nies. Ħbib tiegħi, sentejn wara naħseb il-kol taqblu miegħi kemm kellna kaptan sod illi mexxiena b'kuraġġ biex illum għandna l-aqwa rata ta' vaċċinazzjoni fid-dinja u l-inqas rata ta' qatt fl-istorja. U xi ngħidu għal Għawdex? Araw minn fejn tlaqna u araw fejn wasalna.
Beda jopera l-ewwel reverse osmosis f'Għawdex b'investiment ta' 11 miljun euro. Beda jopera wkoll it-tieni fiber optic cable biex inkomplu nattiraw investiment lejn il-Gżira Awċija. Sensiela ta' investimenti li llum Għawdex huwa ferm aħjar mill dak li kien. Darba rajt sentenza li baqgħet f'moħħi. Being Prime Minister doesn't change who you are, it reveals who you are. Prim, inti jurejtna kemm int kapaċi tisma', kemm int kapaċi tagħder, kemm int kapaċi tifhem l-esperjenzi ta' oħrajn u tipprova tpoġġilek innifsek fiż-żarbun tagħhom. Kapaċi tieħu deċiżjonijiet diffiċli bbażati fuq il-fatti. Jekk qed nitkellmu fuq il-pandemija, dejjem ħallejt ix-xjenza tigwidak. Ħadd ieħor xriet li mmorru għall-lockdown u saħansitra qal li l-vaċċin mhux is-soluzzjoni ta' kollu għax qara hekk fuq Facebook. Dawn huma kwalitajiet li jridu jkunu ġo fik minn day one. Però fuq kollox f'dawn is-sentejn mit-tmexxija tiegħek Prim. U rejtna kif dejjem poġġejt l-interess nazzjonali l-ewwel u qabel kollox. Huwa dan is-sens ta' dover li ħeġġiġni nsir parti minn Tim Malta u nikkontesta l-elezzjoni ġenerali li jmiss. F'dawn l-aħħar xhur ħabbat kemm flaħt bibien, iltqajt ma' kemm stajt nies u kif stennejt l-esperjenza qed tkun sabiħa immens. Iltqajt ma' mijiet ta' persuni illi l-koll qaluli kemm illum qed jgħixu ħafna aħjar milli kienu 9 snin ilu. Taf xajduli l-ommijiet kemm fisret għalihom dik il-miżura ta' childcare b'xejn, ta' trasport tal-iskola b'xejn, iż-żieda fiċ-children's allowance. L-anzjani semmuli ż-żieda wara l-oħra li ħadu fil-pensjonijiet. Iż-żgħażagħ isemmuli l-iskema New Hope Guarantee illi bihom seta' jibnew futur indipendenti. Għamilna ħafna kisbiet, iżda konvinta li nistgħu nagħmlu aktar. Għaliex in-nies jafdaw lil dan il-partit biex ikompli jieħu d-deċiżjonijiet. Quddiem oppożizzjoni mfarka biċċiet, ir-responsabilità tagħna hija ferm u ferm akbar. Fuq il-billboards qalolna kunu l-bidla. X'bidlu? Baqgħu l-istess. Għadhom l-istess partit ta' 25 sena ilu. Partit li jinstiga l-politika partiġjana, partit li prova jiskurja punti politiċi minn pandemija. Veru li għandhom kap ġdid, ir-raba wieħed fi 8 snin, imma l-bqija kollox baqa l-istess. Għandna partit fl-oppożizzjoni illi tant għandu kilba għal poter illi ilu snin jipprova jagħmel minn kollox biex jiddistabilizza lil dan il-pajjiż billi jattakka lil kull min ma jaqbilx miegħu. Jippruvaw ixekklu l-istituzzjonijiet. Meta d-deċiżjoni ma tmurx favorihom, erħilhom jgħidu li l-istituzzjonijiet ma jaħdmux. Imma mbagħad jekk id-deċiżjoni tagħhom tmur favur l-iskopijiet politiċi tagħhom, ħaġa tal-iskantament kif daqqa waħda għandhom fiduċja fl-istituzzjonijiet. Dawn it-tattiċi drajnihom mhux l-ewwel darba li ntużaw. Il-ġenituri tiegħi stess jirrakkontaw li x'kienu jagħmlu nazzjonalisti fi snin 70 u 80 biex jippruvaw jimbinaw il-gvern tal-ġurnata. Però ejja nħarsu l-qudiem. Ħbieb, jekk fl-2013 ħriġna biħġarna biex inkunu l-bidla u fl-2017 għax ma ridniex nieqfu nofs triq, issa rridu naħdmu fix-xhur li ġejjin biex nuru li dan il-partit mexxa fl-aktar żminijiet diffiċli u rnexxielu jagħmel dan b'suċċess. Irridu nkunu kburin b'dak li wettaqna. Il-partit tagħna, il-gvern tagħna, irid jibqa' forza ta' bidla, forza ġusta u moviment imsejjes fuq politika intelligenti b'miri ċari illi jibqgħu f'moħħna f'kull ma nagħmlu. L-enerġija kollha tagħna trid tkun iffokata fuq Malta biex nagħtu lil Malta u lil dawk kollha li jgħixu f'dawn il-gżejjer għada aħjar. Jien illum intemm b'appell wieħed lilkom li qegħdin hawn u lil dawk li qed issegwuna. Dan il-vjaġġ ta' bidla f'pajjiż modern u b'saħħtu għadu fil-bidu, anke jekk diġà ksibna ħafna. Ejja nibqgħu maqudin u ffokati fuq il-futur, ejja nibqgħu naħdmu biex lil dawk li għadna ma konvinċejnihomx fil-pjan tagħna, nikkonvinċuhom. U nikkonvinċuhom għaliex aħna nistgħu nitkellmu dwar il-ġid li għamilna lil pajjiżna, xogħol u ħidma li ma nagħmluhomx biss meta nkunu fil-gvern, iżda kull jum u kull mument. Il-ħsieb tagħna għandu jibqa' li noħolqu l-ġid u l-ġid inqasmuh biex jasal għand mill-aktar għandu bżonn. Għaliex diki il-Malta li rridu nħallu għal uliedna. Grazzi.
Nirringrazzjaw hemmhekk lil Rebecca Buttigieg u issa nistieden biex jagħmel id-diskors tiegħu lil Viċi President tal-Grupp tas-Soċjalisti u Demokratiċi fil-Parlament Ewropew u membru tal-Parlament Ewropew Dr. Alex Agius Saliba. Bonġu Prim Ministru, bonġu Awċin u grazzi tal-merħba sabiħa li tajtu dal-għodu lill-Prim Ministru Robert Abela. L-inna l-Awċin, l-inna s-Siġġiwin jgħidunna Għawdex ta' Malta. Allura għalina meta nkunu hawnhekk fostkom dejjem inħossuna daqsxejn aktar home ukoll. Ħbieb, qatt ma huwa faċli illi terfa' ir-responsabilità ta' tmexxija ta' pajjiż. Il-karika ta' Prim Ministru ma tiġix b'xi manwal magħha dwar kif għandek tieħu l-aqwa deċiżjonijiet. U anke kieku kien jeżisti manwal bħal dan żgur il ma kienx ser jagħti soluzzjoni lil Prim Ministru Robert Abela l kull sfida illi sab ma' wiċċu sa mill-ewwel ġurnata illi ħa t-tmexxija ta' dan il-pajjiż. Però kif jgħid il-Malti, kaptan tajjeb ma tarfux meta isalpa fil-bnazzi, imma meta jirnexxielu idaħħal il-vapur il-bastiment fil-port fl-eħrex mal-tempata. U mal-tempat il-Prim Ministru sab ma' wiċċu u sab bil-bosta. Kienu sentej però illi matulhom kull sfida illi sab ma' wiċċu Robert Abela daħal għalija b'kuraġġ, daħal għalija b'determinazzjoni u billi fl-aħħar mill-aħħar u din kienet l-aqwa karatteristika tiegħu billi ta' serħan il-moħħ lin-nies. Serħan il-moħħ lill-ħaddiema u n-negozji tagħna sa mill-ewwel ġimgħat ma ninsewx, sa mill-ewwel ġimgħat tal-pandemija fejn minflok is-sikka, iċ-ċintorin, fejn minflok baqa' ċass quddiem l-inċertezza illi ħolqot il-pandemija kif fil-fatt kienu ċassi diversi gvernijiet madwar id-dinja fl-ewwel ġimgħat mexxa l quddiem skema waħda wara l-oħra, mini budget wieħed wara l-ieħor, sabiex ħadd ma jaqa' lura, sabiex in-negozji tagħna jibqgħu mixjin il quddiem, sabiex l-investiment barrani dirett jibqa' ġej lejn pajjiżna, sabiex l-ebda ħaddiem ma jitlef il-post tax-xogħol tiegħu. U għalhekk ma kienx kombinazzjoni fl-aħħar mill-aħħar illi fl-eqqel tal-pandemija pajjiżna jirreġistra l-inqas rata ta' qatt mill-indipendenza l-hawn. Prim Ministru wkoll illi f'ħafna okkażjonijiet kellu jieħu deċiżjonijiet illi ma kienu xejn faċli sabiex fl-aħħar mill-aħħar isib l-aktar bilanċ importanti. Il-bilanċ bejn is-saħħa tan-nies u l-bilanċ fl-aħħar mill-aħħar bejn l-għajxien taċ-ċittadini tagħna. U dawn id-deċiżjonijiet Robert Abela ħadhom f'sitwazzjoni fejn kellna l-oppożizzjoni tiġġieled sabiex ittajjar minn nofs il-Adrian Delija u minflok jikkooptjaw lil Bernard Grech. U jiena nemmen ukoll illi biex inti tkun mexxej kapaċi, trid tkun kapaċi wkoll tmexxi int bid-deċiżjonijiet illi tieħu. U mhux tħalli il-kummenti, il-likes ta' fuq il-Facebook jikkondizzjonaw id-deċiżjonijiet illi tkun qed tieħu. U immaġinaw biss lil Bernard Grech kieku imexxi lil pajjiżna f'nofs pandemija u jbiddel id-deċiżjonijiet tiegħu skont dak illi fil-ġurnata jġib l-aktar likes u kummenti fuq il-Facebook. Immaġinaw kieku smajna mill-kap tal-Oppożizzjoni u mill-Partit Nazzjonalista waqt din il-pandemija. Minflok konna nispiċċaw eżempju kif iddeskrivietna il-ħu dwar kif għandna mmexxu f'nofs pandemija. Konna nispiċċaw inkissru l-ekonomija tagħna b'lockdown wieħed wara l-ieħor kif l-aħħar mill-aħħar riedet l-Oppożizzjoni sa mill-ewwel ġurnata illi faqqat il-pandemija kontra għaliex dejjem ħadmu hekk matul dawn l-aħħar sentej id-direzzjonijiet ta' min jifhem tal-awtoritajiet tas-saħħa. Prim Ministru illi wkoll nżommu ħaġa moħħna di, ma sabx sitwazzjoni faċli ma' wiċċu fejn tidħol ir-reputazzjoni ta' pajjiżna barra minn xtutna. Reputazzjoni illi rebaħa lura bil-kbir. Mhux billi kien superf, mhux billi sabbat saqajh, iżda billi b'umiltà
mexxa l-qudiem riforma waħda wara l-oħra sabiex isaħħaħ l-istituzzjonijiet ta' pajjiżna, sabiex isaħħaħ is-saltna tad-dritt f'pajjiżna, u dan kollu mhux qed ngħidu aħna. Dan kollu qed tgħidu il-Greco, dan kollu qed tgħidu l-Kummissjoni Venezja, dan kollu qalitu l-Kummissjoni Ewropea darba, tnejn, tlieta. U kollha jgħidulek kemm għandkom Prim Ministru deċisiv, kemm għandkom Prim Ministru li fl-aħħar mill-aħħar b'mod reżolut implementa u rnexxielu jimplementa dawn ir-riformi. U dan ir-rispett li Robert Abela matul dawn l-aħħar sentejn irnexxielu jirbaħ, nista' nixet għalih jien. Rispett li mmissu bidejja kuljum fil-kuruturi tal-Parlament Ewropew. Rispett illi wassal ukoll sabiex id-delegazzjoni Laburista fil-Parlament Ewropew tingħata rwol ta' tmexxija fit-tieni l-akbar grupp politiku fil-Parlament Ewropew. U dan ma seħħx b'kombinazzjoni, ma seħħx biss għaliex kont qed naħdem jien, dan seħħ grazzi għal persważjoni u r-rispett li l-Prim Ministru irnexxielu jikseb matul dawn l-aħħar sentejn. Prim Ministru, ejja ma ninsewx u nibqgħu nfakru n-nies. Prim Ministru illi fl-ewwel ġimgħat illi dan ħadd mexxija ta' pajjiżna innegozja allokazzjoni tiftakruhom jiftaħru in-nazzjonalisti li kapaċi jagħmlu l-aqwa deals kienu jgħidulna barra mill-pajjiż. Kien dan il-Prim Ministru illi ġab allokazzjoni doppju ta' dak illi ġabu n-nazzjonalisti fondi Ewropej illi intom l-Awċin illi aħna il-Maltin ser nibbenefikaw minnhom matul is-7 snin illi ġejjin. Dan huwa l-istess Prim Ministru illi mexxa l-qudiem pjan ta' irkupru ekonomiku, kellna 27 pjan minnhom daw madwar l-Unjoni Ewropea u nsellem il-Segretarju Parlamentari Stefan Zrinzo wkoll 27 pjan fuq bażi Ewropea. Kien biss quddiem il-Prim Ministru Robert Abela illi ġiet il-President tal-Kummissjoni Ewropea Ursula von der Leyen u tafx qaltilna l-pjan tagħkom huwa eżempju għas-26 stat membru ieħor. Dak huwa l-kobor tal-Prim Ministru ħbieb. Prim Ministru illi ngħiduha kompla jibni fuq it-tajjeb ta' gvernijiet Laburisti mill-2013 l-hawn, però dan huwa wkoll Prim Ministru illi ħa deċiżjonijiet li xejn ma kienu faċli. Sabiex fejn stajna ġixxejn aħjar fil-passat, iwa, illum naġixxu aħjar. U għalfejn qed ngħid dan? Qed ngħid dan għaliex aħna ma rridux inkunu l-partit tal-maġġoranza by default. Għaliex? Għaliex qudiemna hemm oppożizzjoni mfarka, oppożizzjoni imkisra u ineżistenti. Għaliex aħna bil-fatti u mhux bil-kliem differenti mill-oppożizzjoni. Differenti għaliex aħna ma nabbraċċawx il-politika tal-ħdura, il-politika tal-mibeda, il-politika tad-diviżjoni. Din mhijiex il-politika ta' Robert Abela, din mhijiex il-politika tal-Partit Laburista u għalhekk il-maġġoranza tal-poplu Malti u Awċi f'servej wieħed wara l-ieħor jibqgħu jgħidu aħna nafdaw lil Robert Abela. U x'differenza ħbieb? X'differenza fuq naħa Prim Ministru li jitkellem kuljum fuq l-importanza tal-għaqda nazzjonali. U fuq in-naħa l-oħra kap tal-oppożizzjoni li laqqas biss kien irnexxielu jaqgħad il-Partit Nazzjonalista warajh, immaġinawh kif Bernard Grech jista' qatt xi darba jaqgħad il-pajjiżna warajh. Fuq naħa Prim Ministru illi jifraħ lill-avversarju politiku tiegħu meta jagħmel suċċess barra minn xtutna, u fuq in-naħa l-oħra Bernard Grech illi lejliet assessment tant importanti bħal dak tal-FATF joqgħod jibgħat litri barra mill-pajjiż sabiex jagħmel ħsara lil pajjiżna. U ma jitgħallimx mill-iżbalji. Sal-ġimgħa illi għaddiet stess ġi Strasburgu u kompla jagħmel il-ħsara lil pajjiżna. Fuq naħa Prim Ministru illi dejjem u kullimkien jipprova jolli isem pajjiżna il fuq. U fuq in-naħa l-oħra kap tal-oppożizzjoni illi meta jkun barra minn xtutna jistħi jgħid illi huwa Malti, anzi jiftaħar u jgħidilhom illi huwa Grieg. Ara kif qatt Malta tagħna tista' titmexxa minn Grieg. U għalhekk biek
Jiena gburi. Gburi, mod onestu sinċir, gburi b'Robert Abela bħala Prim Ministru. Neġa' ngħidilkom gburi mhux għaliex f'servej wieħed wara li ieħor baqa' jżid u jsaħħaħ il-maġġoranza tal-Partit Laburista. Gburi għaliex dan huwa verament Prim Ministru tan-nies. Prim Ministru illi jisma' tkellmu u jaġixxi fuq dak illi jisma'. Prim Ministru b'valuri soċjal-demokratiċi b'saħħithom illi jħenn għaż-żgħir u l-batut, iħenn għall-aktar nies vulnerabbli fis-soċjetà tagħna. U għalhekk ninsab ċert illi tiġi meta tiġi l-elezzjoni. Jiġi meta jiġi dan il-ġudizzju demokratiku tant importanti. Il-maġġoranza tal-poplu Malti u Awċi ser jarfu dawn il-kwalitajiet sbieħ tal-Prim Ministru Robert Abela. U ser ikunu qegħdin iqisuhom sew għaliex aħna il-Partit tal-Ġid. Aħna l-Partit illi qassam il-ġid b'mod ġust bejn kulħadd. Il-Partit illi jieħu gost bis-suċċess ta' pajjiżna u mhux bid-deni. Għaliex aħna partit maqut wara mexxej wieħed, pon wieħed wara l-Prim Ministru Robert Abela. Grazzi ħafna. Nirringrazzjaw hemmhekk lil Alex Aġu Saliba. Issa, sinjuri, nilqgħu fostna biex jagħmel id-diskors tiegħu il-Prim Ministru u mexxej Laburista Robert Abela. Grazzi Għawdex ta' dil-merħba sabiħa, grazzi Awċin, grazzi Maltin. Fl-aħħar jiem, is-sibt tal-ġimgħa għaddiet, kif tafu kellna intervista u saqsewni xi jfissru l-aħħar sentejn għalik. U Eġibt illi kien privileġġ. Privileġġ għal xiex. Għaliex kelli x-xorti li naħdem għal pajjiżna, kelli x-xorti li naħdem ma' kull wieħed u waħda minnkom u ma' firxa wiesa ta' nies mis-soċjetà tagħna. Imbagħad waħda mill-isbaħ affarijiet li kellna f'dal-aħħar 24 xahar li tikkaratterizzhom bħala privileġġ kienet li anke stajna nagħmlu ħafna u ħafna għal dil-gżira li tant għandna l-qalbna. Post li ma ngħidx li nħobbu mill-lum, imma li kont inħobbu minn dejjem u l-lum għandna iktar għodda f'idejna li biha flimkien mal-grupp parlamentari, flimkien mal-bqija tal-kabinett, nistgħu nagħmlu ħafna u ħafna aktar ġid billi nġibu x-xogħol, billi nġibu l-investiment. Għax fl-aħħar mill-aħħar huwa x-xogħol u l-investiment li jtejjeb il-kwalità tal-ħajja tan-nies. Fuq kollox kienu sentejn ta' privileġġ għax nista' ngħid li sirt nafkom aktar. Minkejja l-limitazzjonijiet kbar li ġabet il-pandemija. Imma xorta, rajt li f'kull waqt nibqgħu viċin in-nies li nifhmu x'inhuma l-bżonnijiet tan-nies, ir-realtajiet li qed jgħixu, ir-realtajiet li jgħixu f'sentej straordinarji. Rebecca semmiet aktar qabel l-iktar perjodu diffiċli mit-tieni gwerra dinjija sal-lum ma' qasem dubju. Imma xorta bqajna dejjem idejna fuq il-polz tan-nies nifhmu u naġixxu wkoll. U x'juru l-aħħar snin, l-2013 il-qudiem, in-nies baqgħu jagħtuna l-fiduċja tagħhom biex immexxu l-gżira l-qudiem, Gżejjer Maltin u Awċin. U kemm ili l-ħadd Prim Ministru minn Jannar tal-2020 dejjem kellna messaġġ konsistenti. Ejja nkomplu nibnu fuq il-ħafna u ħafna tajjeb li għamilna mill-2013 il-qudiem. Per eżempju, u ħanibda nsemmi ftit mill-ħafna tajjeb li għamilna, x'hekk insemmi kollox nistgħu nibqgħu hawn. Ħansemmi x'għamilna f'Għawdex. Ġibna xogħol u investiment bla preċedent. Dak huwa ftit mill-ħafna tajjeb li għamilna kemm ilna fil-gvern. Imbagħad ir-realtà f'Marzu tal-2020 faqqet l-ikbar ħasda li stajna jkollna l-pandemija. U x'rajna? Rajna f'Malta.
li kien hemm livell ta' inċertezza jgħidu l-verità. Kulħadd kellu il-biża' tal-inċertezza. U f'Għawdex dik l-inċertezza forsi kienet qed tinħass ftit aktar min natura tagħha għaliex għandek il-kwistjoni tal-insularità doppja li Għawdex huwa gżira ġo gżira. U xrajna, fil-mument li mbagħad fimna li l-affarijiet f'Għawdex setgħu ħajġu għat-tela, x'għamilna? Stajna qadna ċassi. Stajna għamilna bħal ta' qabilna kif għamlu fl-2008. Għadu ċassi. Aħna bil-kontra. F'Għawdex intervjenejna b'mod aggressiv. U kif? Għal kull miżura li għamilna f'Malta biex nappoġġaw in-negozji, biex nappoġġaw in-nies, f'Għawdex rajna li kull miżura tkun aktar ġeneruża. Għax fimna r-realtajiet tal-gżira u fimna li ridna nkunu b'saħħitna aqoċċa biex nipproteġu lil din il-gżira u lin-nies tagħha. U llum qegħdin hawnhekk, qegħdin nitkellmu f'mument fejn nistgħu wiċċna minn quddiem ngħidu li ilqajna l-pandemija bl-aqwa mod possibbli u nħossni sodisfattiva li Għawdex mhux talli ma qalax id-daqqa li kulħadd kienet jobsor li se jaqla. Iżda Għawdex ir-realtà tgħidlek li Għawdex baqa' miexi l quddiem, mhux baqa' staġnat fejn kien minħabba l-pandemija. Imxejna ħafna l quddiem mill-2013 sa meta ġiet il-pandemija. Mbagħad kulħadd beża li jew se jistaġna Għawdex hemmhekk jew għad-dirittura jimxi lura. Bil-kontra ġara Għawdex baqa' miexi l quddiem. U llum gburi li nistgħu nitħattu dwar il-futur tal-gżira. Imma nistgħu nitkellmu dwar il-futur ta' Għawdex għaliex kellna strateġija li fl-aktar mument diffiċli immaġinabbli ħadmet. X'għandna llum? Lanqas rata ta' nies jirreġistraw għax-xogħol li qatt kellna f'Għawdex, bħal f'Malta. Wara jew għadna f'pandemija għandna lanqas rata ta' nies jirreġistraw fl-istorja ta' pajjiżna. X'għandna iżjed f'Għawdex? F'da s-sentej, jiġifieri s-sentej tal-pandemija, f'kull ġurnata f'Għawdex żewġ Għawdxin aktar kisbu xogħol full-time. F'dawn l-aħħar sentej kellna persuna aktar f'Għawdex li ta' kuljum daħlet ġewwa xogħol part-time. Da jfisser li waqt pandemija fejn kulħadd bassar l-aqwa esperti li kellna fil-pajjiż bassru li l-qatt se jerfa' rasu, f'Għawdex f'pandemija ħloqna 2000 impjieg ġdid. Għal kull żewġ Għawdxin li kienu jaħdmu fl-2013 minkejja l-pandemija llum hemm 3 Għawdxin. U għandna l-aktar ammont, l-aktar numru ta' Għawdxin li qegħdin jaħdmu ġewwa Għawdex stess. Issa ibqgħu ċerti li ma tgħaddissija u ħataraw stqarrija tal-Oppożizzjoni. Issa saru jiddilettaw mal-ġurnata għastoddhom l-istqarrijiet li jagħmlu se jgħidu ara li l-impjiegi f'Għawdex żdiedu f'għaddak ma jistgħux jimeruh. U ibqgħu ċerti se jgħidu, kollha mal-gvern se jgħidu. U ħanibda mmerihom bil-fatti. Imma qabel ngħidilhom kemm dak li se jgħidu mhux vera, irid naqta' dat-twemmin li għandu l-Partit Nazzjonalista li bħalli kieku il-ħaddiema tal-gvern xi nies diżutli, xi nies li l-pajjiż m'għandux bżonnhom. X'issa qabduha il-dal-gvern moħħu biex idaħħal in-nies mal-gvern qed jgħidu bħalli kieku li n-nies jaħdmu mal-gvern mhuwiex meħtieġ. Ma nsaqsihom jiena ħarsu lejn il-frontliners kollha fil-pandemija, il-mediċi, it-tobba, in-nurses, il-forzi tas-sigurtà. Dak li ħadu ħsieb l-indafa tal-pajjiż, dak li ħadu ħsieb iż-żamma tal-ordni. Dawk huma nies li skont il-Partit Nazzjonalista allura huma hemmhekk mal-gvern għal xejn l-għalliema tagħna qegħdin hemmhekk għal xejn skont il-Partit Nazzjonalista u għalhekk dan l-ewwel punt ta' tluq. Mhux vera dat twemmin għandu l-Partit Nazzjonalista li l-ħaddiema mas-servizz pubbliku mhumiex meħtieġa.
Imma lanqas huwa minnu li aħna żidna l-impjiegi billi daħħalna n-nies mal-gvern biss, mhux vera. U nħarsu ftit lejn is-settur privat. Fl-2012 kellna ħarir aktar minn 700 persuna li kienu jaħdmu fis-servizzi professjonali f'Għawdex, fis-servizzi finanzjarji u fl-informatika. Illum tafu kemm għandna? Aktar minn 2700, jiġifieri 4 darbiet iżjed. Dik hija r-realtà, għalhekk f'Għawdex għandna l-anqas rata ta' qatt fl-istorja u l-iktar darba illi żidna impjiegi ġodda dawk huma il-fatti, ir-realtajiet li ebda ħadd ma jista' jmerihom. Imbagħad insemmi l-proġetti. Ħansemmi 3 mill-ftit mill-ħafna li għamilna. Nsemmi l-proġett tal-Fast Ferry, kemm qalulna ma tagħmluhx. Poġġejna moħħna hemmhekk u għamilnieh. U mhux biss għamilnieh, nifhem li għad hemm fejn intejbu dwar dan is-servizz u se ntejbuh ukoll. Insemmi l-proġett tat-tieni fiber optic cable. Kruċjali. Għamilnieh waqt pandemija, m'għadniex ħanieqfu għax ġiet il-pandemija, bqajna għaddejjin. Insemmi il-proġett ta' reverse osmosis li għall-ewwel darba tal-awtonomija lil din il-gżira fil-ġenerazzjoni tal-ilma. Saħansitra għandek ċirkostanzi fejn Għawdex issa jista' jissupplixxi lil Malta. Dak huma ir-realtajiet. U mbagħad skemi li għamilna. Nifhmu is-sensittività tal-iżvilupp f'Għawdex. U x'għamilna? Fl-aħħar budget. Rajna fejn ridna ninċentivaw, rajna f'liema direzzjoni ridna nieħdu l-industrija tal-bini anke f'Għawdex u tajna inċentivi. Mhux morna bil-frosta u ngħidu dan ma jistax isir u dan jista' jsir. Tajna inċentivi biex in-nies awtomatikament jimxu lejn id-direzzjoni li jixtieq il-gvern. Insemmi l-iskema li għamilna għal min jixtri proprjetà ġewwa Urban Conservation Area, jiġifieri fil-qalba tal-irħula, u hemmhekk għal dak li huma first time buyers tajna inċentiv li huwa doppju ta' meta wieħed jixtri f'Malta. 30,000 euro hard cash bħala inċentiv biex wieħed jixtri fil-qalba tal-irħula. Dan imbagħad mal-bqija tal-miżuri oħra li jgħoddu għal Malta wara Għawdex eżenzjoni mit-taxxa għal meta wieħed jixtri fil-UCA, refund tal-VAT fuq il-miljoramenti li jsiru fil-proprjetà. Ma dan huwa l-mod kif aħna dejjem ħarisna lejn il-gżira Awċija. U allura jekk hemm post li żgur aħna se nibqgħu mexjin fih il-qudiem dan huwa din il-gżira. U din l-istrateġija fiex issarfet? X'rajna? Fl-aħħar kwart tas-sena l-oħra kellna passiġġieri li ġew lejn Għawdex jiġifieri bejn Maltin u turisti barranin li huwa daqskemm kellna fl-aħħar kwart tal-2019 qabel il-pandemija. U hekk irridu aħna xogħol għall-Awċin. U għalhekk li Għawdex se jibqa' fiċ-ċentru ta' kull deċiżjoni li se jibqa' jieħu dan il-gvern. U tgħidu li ma id-domanda forsi li isaqsi kulħadd da riżultati waqgħu mis-sema? Le. Huma frott il-politika ekonomika li dal-gvern adotta mill-2013 il-qudiem. Laqgħet ħsib twaqqas ħanibda naħseb issa li x-xemx telet miegħi fl-2020. Minflok mexxejna bħala tim wieħed stil ta' politika li juri kif flimkien u fuq kollox maqudin nistgħu inkomplu nibnu fuq il-ħafna tajjeb li għamilna tul dal-aħħar snin. Żgur imbagħad li tul is-sentej tal-pandemija xurejna fuq kollox li maħniex bħal dak li mexxew lil dal-pajjiż qabel l-2013. U bil-forsi kolli nqabbel ma kif dawk li mexxew qabilna qabel l-2013 affrontaw kriżi ekonomika li kienet farkaċ kejkna ħdej dik li għaddejna minnha. Dakinhar kellhom kriżi ekonomika ta' livell ħafna inqas. Aħna kellna kriżi ekonomika fuq kollox medika u kriżi soċjali wkoll. Dak huma realtajiet aqqas paragun fil-kobor. Kif kienu użawha dakinhar? Bħala skuża
il-kriżi tal-2008 bħala skuża biex jitażnu iktar. U aħna x'għamilna? Għamilna bil-kontra, aħna iva kellna x-xokk tal-bidu. Verità. Ma mbagħad xammarna l-kmiem u għadna ejja ħanaħdmu iżjed ħanipproteġu lil dal-gżejjer u n-nies tagħhom. Stajna għadna nibku xortina kif għamlu huma. U x'għamlu huma kienu mhux biss bkew xortihom, imma ġallu n-nies jibku, żiedulhom il-prezz tad-dawl, il-prezz tal-fuel, żiedu t-taxxi. Aħna x'għamilna, aħna morna fid-direzzjoni bil-kontra. Mhux biss rajna li minkejja żieda fenomenali fil-prezz tal-gass u allura fil-prezz tad-dawl, aċċertajna li d-dawl ma joliex, żammejnih stabbli, jiġifieri moliex mal-bqija tal-Ewropa, id-dawl jisplodi l-fuq qiegħed il-prezz tal-enerġija. Aħna żammejnih kif kien. Għan-negozji mhux talli żammejnih kif kien, talli ħallasnilhom biċċa mill-kont tad-dawl. Talli ħallasnilhom biċċa mill-kont tal-kera. Il-fuel ħarsu. Kollha narawhom l-aħbarijiet u kollha insifru. Kelli l-opportunità dil-ġimgħa kont Strasburgu, ftit qabel kont Brussell tara il-prezz tad-diesel li waħxek. Aħna x'għamilna? Fl-eqqel tal-pandemija fl-2020 raħħasna l-prezz tad-diesel u tal-petrol. U mhux raħħasnieh f'Ġunju tal-2020 wollejnieh l-għada, nfakkarkom iż-żmien li l-fuel kien jola fl-aħħar ta' kull xahar u kulħadd anzjuż ix-xahar li jmiss se jġib miegħu bħala żieda, aħna naqqasna l-prezz tal-fuels. Intervjenejna aggressivament biex żammejnihom baxxi u llum nistgħu ngħidu bħala fatt li għandna l-orħos rata ta' kontijiet tad-dawl u l-orħos fuels fiż-żona euro. U fuq kollox li n-negozji xurejnihom waqt pandemija. Li konna magħhom. U se nibqgħu magħhom. Mela, forsi d-domanda loġika, ngħid imma jien meta nsaqsi lil innifsi għamilt omri naħdem man-negozji. Kif nista' llum ma nkunx qiegħed magħhom. Imma mbagħad forsi l-iktar żvilupp importanti li kellna niftakar f'Marzu tal-2020 meta ġejna iva id-deċiżjoni kruċjali li kellna nieħdu. L-ewwel ħadna l-parti medika biex ipproteġejna. Għamilna r-restrizzjonijiet, għalaqna l-ajruport, l-iskejjel, il-ħwienet tar-retail dak li kienu mhux meqjusa l-ħwienet meqjusa mhux essenzjali u kien xokk, mela ma kien xokk. Imma mbagħad fimna li malli aħna se nagħlqu ħafna mill-ekonomija ta' pajjiżna, id-domanda li kienet se tqum kienet kif se nagħmlu tajjeb biex il-qatt ma jerfax rasu. Kif se nagħmlu tajjeb għad-dħul li kienet jiġi mitluf minn dak it-tant u tant negozji li qalulna ċar jekk mhux se tgħinuna, aħna se nagħlqu l-bieb u l-bieb ma jerġax jinfetaħ. Dawk ir-realtajiet li kellna f'Marzu tal-2020 u hemmhekk kellna inħarsu lejn x'għamlu ta' qabilna u x'konna se nagħmlu aħna. Kien hemm min qalilna attenti. Issikkaw iċ-ċinturin iżjed. U kien hemm l-esperti l-oħrajn li qalulna dan hu l-mument li l-gvern ikun bis-saħħa wara n-nies u wara n-negozji. U dak li b'tant taqal ġemmal il-pajjiż mill-2013 il quddiem dak kien il-mument li ninvestuh lura fin-negozji u fin-nies. U ħadna dik id-deċiżjoni li għalina kienet minn hawn lid-dinja. U x'għamilna? Bdejna billi mill-manwal ekonomiku tal-Gvern Malti, dak il-manwal li imbena tul is-snin, tajjarna kelma waħda. Kien jisimha austerità. Dik kienet ir-riċetta tal-Gvern fl-2008. Applika l-austerità. U x'inhi l-austerità? L-austerità hija gvern li biex jagħmel tajjeb għal mumenti jibes, iqaċċat in-nefqa pubblika meħtieġa. Iqaċċat in-nefqa fl-infrastruttura. Iqaċċat in-nefqa fuq is-saħħa. Hekk ħadmu ta' qabilna, aħna tna bil-kontra. Ejja nibqgħu għaddejjin bil-proġetti infrastrutturali kollha li kellna ppjanati. Ejja ninvestu iktar fis-saħħa. U hekk għamilna.
U l-kelma austerità minn floka daħħalna l-kelma investiment. Mbagħad il-kriżi tal-pandemija mużajniex biex nillapazzaw imma użajnija biex noħolqu viżjoni ġdida għal dan il-pajjiż. Viżjoni li ma qadniex nistennew u naraw se jiġri le. F'Awwissu tal-2020 meta allura konna għadna fl-ewwel xhur tal-pandemija, għadna jew se noqogħdu nerġgħu nibku, jew se nużaw dis-sitwazzjoni biex minna noħolqu opportunità u nħejju għall-futur. U x'għamilna? Nidejna niftakar kabinet li sar fih dan il-Kamra tal-Kummerċ fil-11 ta' Awwissu tal-2020, viżjoni għal pajjiż bażata fuq 5 pilastri, fuq il-kwalità ta' ħajja aħjar, fuq l-ambjent, fuq l-infrastruttura, fuq il-governanza u fuq l-edukazzjoni li tant għandna l-qalbna. Viżjoni mbagħad li wara li nidejnija mhux nidejnija u waqafna imma bqajna nibnu madwarha. F'kull deċiżjoni li ħadna kien hemm dal-5 pilastri ewlenin li dejjem rajna kif se nkomplu nibnu madwarhom. Mbagħad dal-messaġġ li kellna konsistenti ta' fiduċja u ottimiżmu lejn in-negozji lejn is-setturi kollha fil-pajjiż, illum nistgħu nitkellmu daqstant ieħor b'dil fiduċja u b'ottimiżmu anka għal mument li ninsabu fih illum f'dik li hija l-kontroll tal-pandemija. Ħanibda l-ewwel bin-negozji. Lil dawk l-aktar mill-quta diġà għadna ċar li se nibqgħu ngħinuhom anke bil-weight supplement sakemm huwa meħtieġ. Deċiżjoni li ħadna f'Marzu kienet li nafu li ġejja maratona. Naraw vera u x'dejjem hekk tkellimna. Din ma rridux narawha bħala sprint imma bħala maratona. U kemm kellna raġun. Għaliex iż-żmien urina li minn xi ħaġa li forsi kien hemm inqaldiet tkun xi ħaġa ta' ftit xhur biss. Illum dħalna fit-tieni sena tagħha. Mela hemmhekk kemm konna bil-għaqal li qassamna dak il-war chest kif dejjem konna nitħattu xahar b'xahar biex naraw li fl-iktar momenti fejn se jkun hemm bżonn ta' sostenn ikollna biżżejjed biex nistgħu nagħtu dak kollu li hu meħtieġ. Era ġiġ darba li hi darba ħanibda nsaqsijaw l-awtoritajiet tas-saħħa. Kemm il-darba ġew għandna u qalulna għandna bżonn hekk, għandna bżonn hekk. Għandna bżonn spiża akbar fil-vaċċin. Qatt m'għadnilhom m'hemmx minn fejn dejjem tajnihom dak kollu li kien bżonn biex nipproteġu. U għaddejna mis-sajf li għadda li kien wieħed tajjeb fiċ-ċirkostanzi, kellna ħarifa li kienet tajba wkoll, xitwa ftit aktar jibsa. Dik hija l-verità. U ftit tal-jiem ilu segwejt lill-kollega tiegħi Prim Ministru Irlandiż Michael Martin li qal qatt ma kien hemm rebbija li qed inħares lejha il-qudiem b'entużjażmu. U jien ningħaqad miegħu. Għaliex ġejja rebbija li kollox qed juri li se tkun waħda tajba, jidher li ġej sajf ta' ħafna u ħafna xogħol f'dak li huwa turiżmu u f'setturi oħrajn. Il-miżuri li għandna fis-seħħ illum, forsi l-iktar domanda li tisaqsi kulħadd. Nibdew billi ngħidu li huma ftit ħdejk dak li kellna fix-xhur ta' qabel, u kkumparat ma' pajjiżi oħra ma x'għandhom bħalissa fis-seħħ huma wkoll ftit. Imma kulħadd tajja issa. U nafu wkoll li dal-miżuri mhumiex qegħdin hemmhekk għal dejjem. Illum qegħdin f'mument fejn id-dinja tgħallmet ħafna iżjed kif tgħix waqt pandemija. U issa tajjeb ħafna li bdiet id-diskussjoni li tibda wkoll issa mill-aktar fis f'pajjiżna, ħarbet diġà f'pajjiżi bħal Spanja fejn qed jgħidu sma'. Ħanitkellmu aktar fuq pandemija jew ejja nibdew nitkellmu dwar endemija. Jiġifieri realtà li l-COVID jibqa' magħna imma nittrattawh bħall-influwenza jew bħar-riħ. Dik hija d-diskussjoni li hemm f'diversi pajjiżi madwar id-dinja u dik hija d-diskussjoni li qed inħares lejha sabiex tibda f'pajjiżna mill-aktar fis ukoll. Imma x'għamilna x'aħna maħniex gvern li d-deċiżjonijiet jeħodhom skont il-populiżmu, skont xi jara fuq is-social media,
fimna li il-maturità u r-responsabbiltà fuq kollox l-għandna lejn in-nies kienet titlob minn għandna li nimbuttaw għal rata ta' vaċċinazzjoni għolja. Da kollu li tkellim dwaru ftit iktar qabel, inutli kieku m'għandniex rata ta' vaċċinazzjoni għolja. Mela, it-tilqima m'hemmx dubju li hija s-soluzzjoni tal-pandemija. U mbagħad x'għamilna? Żidna ir-rata ta' vaċċinazzjoni. U għax irnexxielna ikollna rata ta' persuni mlaqma bl-ewwel u t-tieni doża, kif ukoll bil-booster li hija waħda għolja u għolja ħafna, issa qegħdin f'qagħda li din il-ġimgħa se nkunu nħabbru kif mill-ewwel ġimgħa ta' frar se nibdew inneħħu aktar restrizzjonijiet. Pajjiżna irid ikompli fit-triq tal-irkupru illi qabad. Imma da ma tagħmlux billi tgħid ejja intajru kollox. Jiena ma nifhimx, sinċerament ma nifhimx ta' kif jiflaħ ikun daqstant populist il-kap tal-oppożizzjoni. Xi ħaġa li ma nifhimx kif meta nidejna ir-regoli ta' ċertifikat tal-vaċċin, anzi kważi llum fimtu ċar ta' xrid verament jagħmel, nidejna ir-regoli marbuta maċ-ċertifikat tal-vaċċin. U daw, tajjeb ngħidu, ma konniex aħna l-ewwel pajjiż fid-dinja li għamilnihom qegħdin mal-Ewropa kollha, għax ma kull pajjiż Ewropew u pajjiżi oħrajn li lim mill-Ewropa għandhom dar regoli marbuta maċ-ċertifikat tal-vaċċin ta' fejn tista' tidħol u ma tidħolx mingħajr iċ-ċertifikat tal-vaċċin. U meta għamilnihom u daħlu fis-seħħ ftit tal-jiem ilu, l-ewwel reazzjoni tiegħu meta ħabbarnihom tafu x'kienet? Qal jien naqbel mad-deċiżjoni tal-awtoritajiet tas-saħħa. Dik kienet l-ewwel deċiżjoni. Imbagħad ftit jiem wara ħroġ il-għaġeb. Qaleb femtu ta' taħt fuq. U qal tafu x'qal? Qal din inkwiżizzjoni fuq il-libertajiet tan-nies. Mela l-ewwel qabel magħhom ftit tal-jiem wara forsi għax ġibdulu l-ispak. Qal l-inkwiżizzjoni. Ma mhux biss għax ġibdulu l-ispak. Għax irrealizza mbagħad il-kap tal-oppożizzjoni, irrealizza li l-istrateġija tagħna kienet li rridu nlaqmu kemm nifilħu nies malajr. Irridu nagħtu iktar booster dose malajr. Għal xiex? Ħaniġu malajr lura lejn in-normalità. U dik ma rridix. Ara taħsbu li xi darba l-oppożizzjoni riedet jew trid illum li pajjiżna imur lura lejn in-normalità. Araw jekk xi darba smajtuhomx iħeġġu lin-nies biex imorru jieħdu l-booster dose. Ara xi darba smajtuhomx iħeġġu n-nies li baqgħu ma ħadux il-vaċċin biex imorru jieħdu l-vaċċin. U r-realtà turi li l-istrateġija li rbatna maċ-ċertifikat tal-vaċċin ħadmet. Għax kien hemm kellna jiem fejn kellek 1200 persuna f'dal aħħar jiem ta' kuljum li ma kienux għadhom qatt ħadu l-vaċċin u għamlu l-kuraġġ u ħaduh. Ir-rata tal-booster dose sparat il fuq. Mela allura ħadmu dawn il-miżuri. Immissa għaliex kellhom dak l-effett meħtieġ, ħana mhux qed ngħidu se nibqgħu imwaħħlin omorna bir-restrizzjonijiet, anzi, id-deċiżjonijiet jittieħdu bil-galbu, iżda mingħajr it-kaxkir tas-saqajn ukoll. Issa mbagħad qal għall-oħra qal bis-saħħa tiegħu issa se jitneħħew ir-restrizzjonijiet għax il-gvern sema minnu. U nfakkarkom ħaġa waħda kif jaħdem il-Partit Nazzjonalista. Dejjem juruk id-debba u jqabżu lek il-ħmara. Nfakkarkom fejn kien il-Partit Nazzjonalista f'kull waqt tal-pandemija, nfakkarkom kemm kienu sabtu saqajhom u ħabtu biex nagħmlu l-lockdown totali. Riedu jkissru ekonomija ta' pajjiż. Infakkarkom fejn kien il-Partit Nazzjonalista meta qalilna il-vaċċin mhux is-soluzzjoni. Infakkarkom x'pożizzjoni ħadu f'Ġunju tal-2020 meta aħna
nidejna l-pjan ta' riġenerazzjoni ekonomika. Meta l-esperti mediċi tagħna qalulna in-nies issa m'hemmx għalfejn jibqgħu msakrin ġewwa darhom. U dakinhar ħlif biża' biex in-nies ma joħorġux u jmorru għand in-negozji ma bdewx ixerdu. Qalulna wkoll li 40,000 doża tal-vaċċin biss kien se jirnexxielu jġib pajjiżna. Dak fejn kien il-Partit Nazzjonalista fl-iktar mumenti importanti tal-pandemija mhux ta' bxejn lin-nies kienu għadhom u jibqgħu jafdaw lilna. Għax min il-politika tal-populiżmu tmexxih ta' kuljum qatt ma tkun taf fejn qiegħed miegħu, magħna taf fejn qiegħed. Grazzi lil kulħadd ta' kemm ikkonkorrejtu għat-tilqim, nista' niżgurakom li ġej żmien isbaħ ħafna. Llum għalaqna ġiem oħra importanti ta' xogħol, ġimgħa fejn bqajna niltaqgħu man-negozji u x'qalulna? Qalulna l-għajnuna importanti. Hemm setturi li għadhom jeħtieġu l-weight supplement. Hemm setturi li għadhom jeħtieġu skemi oħra minn dawk li nidejna tal-Mult Enterprise. Pluralità ta' skemi dejjem maħsuba biex in-negozji tagħna qatt ma jaqgħu pass lura, anzi jibqgħu mixjin il qudiem. Ma x'qalulna wkoll? Qalul nisma' tajjeb l-għajnuna, imma aħna rridu naħarbu niġru, aħna rridu nkomplu ninvestu, aħna rridu nkomplu nżidu l-ħaddiema, aħna rridu nkomplu nattiraw l-investiment. Dak kien il-messaġġ ewlieni. U qaluli ejja iftaħ din lukanda, żur dal-investiment u dak li se nkunu qegħdin nagħmlu fil-jiem li ġejjin inżuru aktar investimenti, inħabbru aktar proġetti. U dan negozji ngħidilhom messaġġ ċar. Ġa aċċennajt għalih u se nerġa' naċċenna għalih issa. U ħanibqa' nenfasizza dwaru, aħna se nibqgħu magħkom. U se ssibuni ta' spalla magħkom u niddefendikom minn kull min qed jipprova jbeżżakom. Jiena it-tfesfis ta' numru ta' membri tal-oppożizzjoni toddhom fuq id waħda wkoll ta' għaliex jien ukoll nemmen li fih dan il-Partit Nazzjonalistem tal-inġenwin, imma sfortunatament ir-realtà turik li għandek partit maħkum minn klikka ta' nies li għal dal-pajjiż ma jridux id-ġid. U xi fessru dan? Fuq barra jgħidu aħna favur in-negozji, imma minn taħt ibeżżawhom bl-istituzzjonijiet, ibeżżawhom bl-awtoritajiet regolatorji. U hemmhekk fejn nidħlu aħna. Hemmhekk fejn jidħol ir-rwol ċentrali tal-gvern li inaqqas il-burokrazija, li jżomm in-negozji imħarsin minn min qed jipprova jbeżżagħhom, li jżomm in-negozji mixin il qudiem. In-negozji intihom garanzija se jsibuna magħhom biex nirreżistu idejat tal-biża' u abbozzi tal-liġijiet tal-biża' li qed tipprova ddaħħal l-oppożizzjoni f'pajjiżna. Abbozzi ta' liġijiet li żgur ma jaqblu xejn ma' xi ħadd li għandu aspirazzjoni li jmexxi l-pajjiż. Issa x'qed jagħmlu dawn? Erġajna juruk id-debba u jqabżulek il-ħmara. Qed jgħidu wara dan abbozzi ta' liġijiet. Se niddibattuhom il-ħamis tinkwetawx ta' ħankun jien l-ewwel wieħed li niddibatti magħkom. Qed jgħidulna jgħidulna daw liġijiet kontra l-korruzzjoni. Hekk il-paraventu, imma meta taqrom fir-realtà tara li dawn huma liġijiet li l-għan ewlieni tagħhom huwa li jdaħħlu l-biża' fost in-negozji, li jdaħħlu l-inċertezza u li jipparalizzaw l-ekonomija. Ilhom jippruvaw jistaġnaw l-ekonomija ta' dal-pajjiż mill-2014. U jien ngħidilhom ma rnexxilkomx f'pandemija se jirnexxilkom issa. U il-ħamis se nkun jien l-ewwel wieħed biħ ġari li niddibatti għaliex hemm
ħanejdilkom ta' x'liġi jridu jdaħħlu daw f'pajjiżna qed jgħidu jridu jdaħħlu liġi f'pajjiżna li tirrikonoxxi li Malta hu stat mafjuż. Di waħda mill-abbozzi ta' liġijiet li jridu jdefsu f'pajjiżna biex jittimbrawna madwar id-dinja li Malta stat mafjuż. U jien ngħidilhom m'għandkomx ċans. Wasalna u se nkomplu naslu, wasalna x'konna maqudin bħala partit, bħala grupp parlamentari u fuq kollox bħala pajjiż. L-negozji niggarantilhom il-fiduċja sħiħa tagħna, niggarantilhom li fina se jibqgħu jsibu appoġġ u sosten. Dan ngħidulhom kemm wiċċ imwiċċ meta niltaqgħu magħhom ta' kuljum imma llum biex niżgura lil ħadd lil kulħadd qed ngħidu hawn pubblikament. Ngħidilhom ukoll li kull fejn hemm sfidi f'pajjiżna se nibqgħu naqilbuhom f'opportunitajiet. Iżda, kif tista' taqleb sfida tgħiduli min għal opportunità? Tagħmilha mela ma tagħmilx imma irid ikollok prinċipju wieħed, l-interess nazzjonali. Jekk tħalli dak il-prinċipju imexxik il quddiem, kull sfida iva tista' taqlibha f'opportunità. Imma biex tista' taħdem fl-interess nazzjonali jrid ikollok pjan. Tfassal il-pjan u mbagħad tara kif tittimbuttaħ il quddiem. Aħna nibqgħu l-uniku partit f'dan il-pajjiż li dejjem u f'kull waqt iħares l-interess nazzjonali. Imbagħad jekk tibbaża l-politika tiegħek fuq il-mibeda, fuq il-firda, fuq il-kattiverija, fuq it-tkissir, kif qed jagħmel ċar il-kap tal-oppożizzjoni. U dak li poġġewh hemmhekk u dawk li ta' kuljum jiġbdulu l-ispak u jmexxuh. Allura, minn hawn id-dinja li ttesta l-interess nazzjonali se tfallih dejjem. U x'rajna f'dal aħħar jien. Semma Alex u se nkompli ftit jien ukoll imma infakkarkom ukoll. Kif min jibbaża il-politika tiegħu fuq li jkun kattiv, fuq li jkisser lil ħaddieħor, inkluż lin-nies tiegħu stess. X'jiġrilu? Jispiċċa jitkisseru. U ħarsu lejn ġara lill-Partit Nazzjonalista f'tal-aħħar snin u għejduli jekk meta timxi b'mod kattiv tispiċċax iddur fuq hekk innifsek. Minflok aħna bqajna iffukati fuq it-tmexxija tal-pajjiż. U bqajna maquda. U lan dejjem baqa' wieħed dak li naħdmu għall-pajjiż u li nġibu u nagħmlu l-ġid tal-pajjiżna. Hekk konna u mhux se nibdlu xejn, hekk se nibqgħu. Għax nemmnu f'xulxin u fuq kollox nemmnu f'pajjiżna. Imbagħad jekk forsi kien hemm mument semmi Helix, jekk kien hemm mument fejn reġgħet ħarġet id-differenza dwar min dejjem jaħdem fl-interess nazzjonali. Għal min mal-ewwel ċans li jkollu jara kif jaħdem kontra l-interess nazzjonali. Reġgħu kienu l-aħħar jiem ġewwa Strasburgu stess. Konna hemmhekk kemm jien u kemm il-kap tal-oppożizzjoni. U x'ammetta li għamel il-kap tal-oppożizzjoni waqt li kien hemm jew ma staħax jammetti. Mela, dan aħna bħala pajjiż qed inħarsu lejn proġett li jiswa mijiet ta' miljuni li huwa pipeline li huwa hydrogen ready, jiġifieri pipeline li għal-mument jitrasporta l-gass lejn il-power station tagħna u eventwalment meta l-idroġenu ikun teknoloġija aktar viabli, hemmhekk dal-pipeline ikun lest għal hydrogen biex ikun jista' jiġi trasportat lejn pajjiżna. U kien quddiem delegazzjonijiet barranin. U ġi diskuss da' suġġett
biex jittieħdu d-deċiżjonijiet u x'għamel. Ara taħsbu li qal kelma li kelma favur pajjiżna baqa' ċass. U tgħidu li għax baqa' ċass. L-ewwel nett għaliex meta tkun qiegħed f'dal-fora, f'dal-delegazzjonijiet, il-populiżmu ma taħdimx bih. Meta tkun qiegħed hemmhekk tifhem kemm verament tkun sod kif dejjem inkunu aħna kemm fih dan il-Kunsill Ewropew u kemm fora oħra Ewropej. Hemmhekk m'hemmx lok tal-populiżmu u tad-diskors ħelu hemmhekk sustanza u fatti u jekk ma tkunx ippreparat sew ma tġibx riżultati tajbin. Imma forsi kien hemm raġuni iktar għaliex baqa' ċass. Għaliex ma jridx li l-poplu Malti igawdi minn fondi Ewropej għal dan il-proġett. U hemm ħafna fondi Ewropej li huma disponibbli għal dan il-proġett, imma akkosta kollox għax m'hemmx il-partit tiegħu fil-gvern ma jridx li pajjiżna jiġbed dak il-fondi lejn pajjiżna. Issa tgħidu li dan proġett tal-Partit Laburista? Le, ta' proġett tal-Partit Nazzjonalista lanqas. Dan proġett nazzjonali. Ta' proġett li se ngawdu minnu kollha kemm aħna. M'hemmx kulur politiku, ta' proġett li se jdum is-snin biex iseħħ. U meta jseħħ se jibqa' proġett tagħna kollha. U x'narrattiva oġbu jibla? Għax kien komdu bi għandek delegazzjonijiet barranin u nies oħrajn anke minn pajjiżna li qed jgħidu sma' b'mod mill-aktar fals. Dan proġett biex jibbenefikaw nies oħra. Mu veru xejn, da proġett li se jkun dal-pipeline tal-Maltin u l-Awċin kollha biss u taħat aktar. U hemm tara il-vera kuluri tal-kap tal-oppożizzjoni u tal-oppożizzjoni immexxija minnu. Bil-kontra aħna x'għamilna? Aħna dil-ġimgħa meta ġejna quddiem it-test ta' jekkux il-Maltin u l-Awċin l-ewwel, jekkux Għawdex u Malta l-ewwel, imxejna bi prinċipju wieħed. Malta l-ewwel u qabel kollox. U dik hija, ħbib tiegħi, id-differenza ewlenija bejnietna. Aħna pajjiżna nħobbuh dejjem mhux meta nkunu fil-gvern biss, ħaddieħor tagħna prova bil-kontra. U x'ifisser għal kull wieħed u waħda minnkom jekk jiġri dal-proġett? Ifisser diversifikazzjoni tas-sorsi ta' enerġija. Ifisser li nistgħu nibdew nużaw l-idroġenu li terġgħu tgħid huwa sors aktar nadif mill-gass naturali. Ifisser prezzijiet tad-dawl aktar stabbli għal kull wieħed u waħda minnkom. U jiena nsaqsih ukoll issa l-kap tal-Oppożizzjoni. Issa mort Strasburgu taħdem kontra Malta. Issa meta ftit tal-ġimgħa oħra se tmur tħabbat il-bibien tal-5 distrett biex titlob lin-nies għal-vot tagħhom. X'se tgħidilhom li inti titħallilhom il-floating storage unit dak il-bastiment hemmhekk minflok ma jinqaleb għall-pipeline. Ejdli se tgħidilhom. Għaliex għan ieħor ta' dal-proġett huwa li dak il-bastiment li bħalissa jaħżen il-gass jitneħħa minn hemmhekk u minfloku isir il-pipeline kif konna wedna. Dak li għamel il-kap tal-Oppożizzjoni. Nista' ngħidilkom ħaġa waħda li fil-ħsara kapaċità u għamlu ilna l-ħsara, imma ngħidilhom ukoll li xorta beħsibna nibqgħu għaddejjin bl-istudji għaliex aħna xejn ma jaqtalna qalbna ġala darba proġett nafu li hu fl-interess ta' kulħadd. Aħna beħsibna li nibqgħu għaddejjin. Imbagħad tgħiduli xi kredibilità. Xi kredibilità jista' jkollu kap tal-Oppożizzjoni li aspira li jkun qed imexxi pajjiż ftit tal-ġimgħat jew xhur oħra. Li sal-lum għadu qed imur barra minn xtutna u jaħdem kontra pajjiżna. U jrid imexxi pajjiż qed jgħid. Ara jgħiduli kif qatt tista' taspira li tmexxi pajjiż u ftit ġimgħat jew xhur qabel dik id-data li inti jidhirlek tista' tibda tmexxi tkun għadek qed timmilita kontra pajjiżek. U issa drajna li kap tal-Oppożizzjoni la tista' tafdaħ fuq il-pandemija.
la tista' tafdaħ fuq l-ekonomija. U issa nafu wkoll li jaqqas fuq l-istituzzjonijiet ma tista' tafdaħ. Għalkemm di tal-aħħar li ma tantx tista' tafdhom fuq l-istituzzjonijiet forsi xi ħaġa lilna nafuha ftit iżjed. Għaliex meta jemmnu fl-istituzzjonijiet? Jemmnu jgħidu aħna nemmnu fl-istituzzjonijiet biss meta skont huma ikunu qed jaqduhom. Fil-mument li ma jħossux li qed jaqdu l-interessi tagħhom jgħidu l-istituzzjonijiet ma jaħdmux f'dal-pajjiż. Dejjem hekk qalu, u issa forsi l-maskra qed taqa' ftit aktar minn qatt qabel. Araħna, dwar ir-rwol tal-istituzzjonijiet f'pajjiżna dejjem kont ċar u konsistenti. Ma xi ħaġa f'dal-aħħar jiem għall-ewwel darba fuq l-istituzzjonijiet. Messaġġ konsistenti minn Jannar tal-2020 sissa u li se jibqgħu wkoll konsistenti. U għedna żewġ affarijiet. L-ewwel waħda li l-istituzzjonijiet iridu jitħallew jaħdmu f'serenità u t-tieni prinċipju huwa li l-istituzzjonijiet iridu jaħdmu partikolarment il-qrati għar-retta amministrazzjoni tal-ġustizzja biss u għal-ebda għan ieħor. Pajjiżna huwa demokrazija vibranti u demokrazija vibranti tfisser li kulħadd huwa kontabbli għal emilu. U għalhekk jien żgur li ma nistax nibqa' sieket fuq dal-messaġġ ċentrali li l-istituzzjonijiet iridu jaqdu biss il-funzjoni tagħhom u l-ebda ħadd ieħor. Għaliex? Għax jien wara kollox Prim Ministru li nirrappreżenta lilkom. U n-nies bir-raġun, intom bir-raġun, tippretendu li jien immexxi bl-eżempju kif nittama li qiegħed nagħmel. Tippretendu kif għandkom dritt li tippretendu l-ogħla standards minn kull wieħed u waħda minna li qegħdin immexxu, imma tippretendu wkoll illi l-istituzzjonijiet jaqdu biss il-funzjonijiet tagħhom. Hekk ukoll ngħid illi l-istituzzjonijiet u kull awtorità ma tistax tiġi terrorizzata minn xi ħadd biex jikkondizzjonawhom fid-deċiżjonijiet tagħhom. Inkluż dat ngħidu minn min pubblikament ma jiddejjaq xejn juri li qed jaqbes il-linja. U ħbib tiegħi privatament l-istess persuna anka fl-iktar istituzzjonijiet sensittivi f'pajjiżna, il-pressjoni li kontinwament jeżerċitaw biex jikkundizzjonaw l-istituzzjonijiet tagħna nafu preċiż x'jagħmlu. F'pataflun t'okkażjonijiet, ħalli ma niftehemx ħażin, f'pataflun t'okkażjonijiet tul dal-aħħar xhur kellek min babbuż tal-privileġġ parlamentari eżerċita pressjoni fuq l-awtoritajiet biex imorru fid-direzzjoni li ritu. Meta ħass li xi mħallef se jiddeċiedi forsi fejn ma xtaqu xu, x'għamel? Attakk frontali fuq is-social media kontra imħallef jgħiduli dal-affarijiet qatt saru f'dal-pajjiż u qatt x'aħna nistgħu nittolleraw. Dawk huma r-realtajiet tal-oppożizzjoni li tgħid fejn jaqbilha li temmen fl-istituzzjonijiet. It-tajjeb huwa li kollox jaslilna u b'kollox inkunu nafu, inkluż dak li bħalissa qed ifesssu membru partikolari tal-oppożizzjoni b'mod mill-aktar kattiv u ġbeħsiebhom jattakkaw anka bil-barka tal-kap tal-oppożizzjoni. Ma jimpurtax aħna ir-reazzjoni tagħna nserħilkom raskom li se tkun ta' aktar u aktar ħidma għal ġid tal-poplu Malti u Awċi. Kull min qed jieħu deċiżjonijiet f'pajjiżna se jibqa' jsib gvern illi jgħin lill-istituzzjonijiet kollha biex jiffaċilita id-deċiżjonijiet tagħhom ejja iżda ħa niffaċilitaw il-ħajja tan-nies fuq kollox u l-ħajja tan-negozji tagħna. U għalhekk l-appell tiegħi llum lis-self-employed lill-practitioners lil min għandu negozju
fejn tħossu li hemm xi istituzzjoni li qed titterrorizzakom, toqgħodux tħabtu bibien. Ejjew dirett għandi, ħan iddefendikom. Sabiex tkunu tistgħu tkomplu b'ħidmietkom u tkomplu tinvestu f'dan il-pajjiż. Aħna qegħdin hawn għan-nies. Se nibqgħu nitkellmu għan-nies u se nibqgħu niddefendu lin-nies. Tafu intom għax ħafna minnkom jikkomunikaw ta' kuljum u ġili aktar minn darba kuljum direttament miegħi, jafu wkoll in-negozji li miegħi għandhom aċċess dirett. Saħallejha li waħda minn dal-liġijiet li ħan iddibattu l-ħamis tal-oppożizzjoni qed jgħidulna jekk tikkomunikaw bil-WhatsApp man-negozji, nispiċċaw il-ħabs qalulna. Hekk qed jgħidulna. U l-negozji ngħidulhom tinkwetawx, lilkom ngħidulkom tinkwetawx, ibqgħu ikkomunikaw miegħi u se ssibuni dejjem ta' tarka biex niddefendikom. Maħna se nħallu l-ebda istituzzjoni titterrorizza lil ħadd. Kull met nipretendu minn negozji u minn kull min jaħdem. Raġonevolezza. U din l-istess raġonevolezza qed nitolbuha mill-istituzzjonijiet. Ġanaf li l-maġġoranza assoluta tan-negozji tagħna konformi mal-obbligi tagħhom. Min mhuwiex jersaq lejn dik il-konformità. Iżda nafu wkoll lejja li ħadd mhu perfett, waqqas qed nippretendu l-perfezzjoni, iżda li kulħadd ikun raġonevoli għax nafu li meta niġbdu dal-ħabel wieħed, allura l-pajjiż jista' jibqa' miexi l quddiem. U għalhekk ħbib tiegħi lin-nies tawna l-fiduċja tagħhom u dil-fiduċja rridu nibqgħu nrodduha lura ta' kuljum b'aktar ħidma. F'Ġunju ta' dis-sena mhux sigriet li jispiċċa l-mandat ta' dan il-gvern. Stennew ħaġa waħda, b'ċertezza ngħidilkom li se jiżdiedu l-attakki. U mhux se jkunu dibattiti fuq livell ta' policy, mhux se jkunu fuq x'għandna x'nofru l-aħjar għall pajjiż, se jkunu attakki frontali, personali u diretti. Għaliex hemm min jemmen li b'dak tip ta' attakki jista' jisfukana mill-ħidma tagħna l-pajjiż. Din hija stennew dan min-naħa tal-oppożizzjoni għaliex hija oppożizzjoni li tul dal-aħħar snin uriet ħaġa waħda li għal pajjiż m'għandha xejn toffriħ li firda, dwejjaq u mibeda. Firdu il-partit tagħhom stess x'tista' tagħmel iżjed milli tifret il-partit tiegħek stess. Iżda aħna mhux se nħalluhom jifirdu lil pajjiż. Għaliex aħna dejjem konna maqudin, stajna nibqgħu immexxu dal-pajjiż il quddiem. Għax il-fiduċja aħna mbagħad infittxuha biss biex imbagħad nittrasformawha f'aktar ġid għall-Awċin u għall-Maltin. U allura kull darba li ħammorru biex nitolbu l-fiduċja tan-nies, ftakru ħaġa waħda. Insew is-surveys, insew x'istet jgħid kulħadd. It-tellieqa titlaq xejn b'xejn. U minn dejjem hekk jien dal-partit talmuni ħafna minnkom hawnhekk ilkom timmilitaw saħansitra fil-partit iktar minni. U talmuni kif kull darba dal-partit isib il-forzi kollha li ma jridux il-progress għal dan il-pajjiż li jippruvaw ikisruh u jfixkluh. Nsaqsikom ukoll. Flim, ċirkostanza ma sibniex dit tip ta' attitudni li jippruvaw ikisruna, ifarkuna. Issa daw suppost avversarji politiċi, ma fil-verità juru li huma ħafna iżjed minn hekk, jew differenti għax avversarju politiku jien nifhimha li tiddibatti il-prinċipju fuq kif se tmexxi iżda żomm ir-rispett u l-kordjalità. Kważi qas ngħid illum jimxu biex jippruvaw jirbħu. Jippruvaw ikissru.
Dik hija r-realtà. Mhux biex jirbħu elezzjoni ġenerali, biex ikkissru. U fl-aħħar snin allura aħna x'fimna? Fimna kemm quddiem dit tip ta' attitudni ta' tkissir tal-firda tal-mibeda, irridu nirreaġixxu bil-għaqal. Filwaqt li nkunu sodi, iżda għax dejjem konna bil-għaqal u konna kawti u ma waqajna qatt għal provokazzjoni, n-nies baqgħu jafdawna biex immexxu l-pajjiż. Issa x'inhi din? Din hija l-iktar ħaġa li jobodu dak li jemnu li għandhom id-dritt divin assaltna. Hekk hemm min jemmen fih dan l-oppożizzjoni li għandhom id-dritt divin li jiggvernaw huma. L-istess klikka nfakkarkom li kienet ġitaw u ddikjarat l-għawdex tagħha. L-istess nies għadhom. Fimna wkoll li għandna nibqgħu maqudin u mhux tal-li ma tkissirniex tal-li l-Partit Laburista dejjem baqa' jissaħħaħ. Għalhekk li f'dawn l-aħħar sentejn kemm li Prim Ministru mexxej ta' dan il-partit dejjem fittixt l-għaqda f'kull okkażjoni hekk se nibqa' nagħmel fi żmien li ġej, mhux biss bħala partit, iżda iktar importanti bħala pajjiż, l-għaqda nazzjonali. Dan hu pajjiż li għandu futur sabiħ ħafna bit-tmexxija tal-Partit Laburista. Mill-Gvern ħadna u rridu nibqgħu nieħdu mijiet ta' deċiżjonijiet li kollha magħdudin flimkien jagħmlu tant u tant differenza pożittiva fil-kwalità tal-ħajja tan-nies. U għalhekk ħbib tiegħi dan hu pajjiż illi ġġieled pandemija b'suċċess u jista' jħares il quddiem issa biżjed ottimiżmu. Dan hu pajjiż li ħaħsieb u se jibqa' jieħu ħsieb dawk li huma l-aktar fil-bżonn. Dan hu pajjiż fejn in-negozji se jibqgħu mexxin il quddiem għax huma ambizzjużi u għaliex se jibqgħu jsibu lill-Gvern dejjem ta' sostenn u ta' appoġġ għalihom. Dan hu pajjiż fejn it-tfal u żgħażagħ tagħna se nibqgħu nagħtuhom kemm nifilħu opportunitajiet ġodda. Dan hu pajjiż li se jkompli jwieżen lill-pensjonanti tiegħu u se jaħdem biex jagħti kwalità ta' ħajja aħjar lill-pensjonanti tagħna. Dan hu pajjiż li aħna għandna fiduċja fih. Għawdex u Malta se jsibuna biex nibqgħu naħdmu għalihom biex immexxuhom il-qudiem. Għawdex u Malta li se nagħtu lill-uliedna se jkunu aqwa, isbaħ u aktar ambizzjużi għax nemmnu fihom imma fuq kollox nemmnu fikom. Nirringrazzjaw hemmhekk lill-Prim Ministru mexxej Laburista Robert Abela, nirringrazzjaw ukoll il-kull min attenda hawnhekk għal din l-attività politika fiċ-ċentru Laburista in-Nadur Għawdex. Nirringrazzjaw ukoll is-segwaċi tal-Wan kif ukoll il-daw kollha li segwewna permezz tal-mezzi soċjali. Nawguralkom il-kumplament tal-ħadd tajjeb, insellmilkom.